Il-maġġoranza tan-nies li ġew rrappurtati nieqsa f'pajjiżna kienu jinsabu bejn sema u ilma. Sa mill-2010 kienu kważi 6,000 ruħ rapportati nieqsa, iżda 6% biss minnhom għadhom ħadd ma sema baħbarhom. Dan ifisser ftit aktar minn 350 persuna. 3/4 ta' dawk il-persuni għadhom rapportati nieqsa huma barranin. Fit-tweġibiet li l-Pulizija tat lil The Malta Independent din spjegat li ġeneralment dawn il-barranin ikunu ħallew Malta lejn pajjiż ieħor. Iżda sakemm il-Pulizija Maltija tirċievi konferma uffiċjali mill-awtoritajiet tal-pajjiż ieħor dwar ħajjet il-persuna in kwistjoni, din tkun għada rapportata nieqsa. Sa ftit aktar minn nofs din is-sena 373 persuna kienu rapportati nieqsa bi 72 persuna għadhom neqsin. Apparti din is-sena li għadna fiha, l-2013 kienet l-aktar sena b'numru qoli ta' nies li baqgħu rapportati nieqsa, 63 b'kollox. Meta wieħed iqis in-numru ta' nies li ħadd għadu ma jafx sar minnhom sa mill-2010, il-biċċa kbira ta' dawn il-persuni huma ta' sess maskili, iżda n-numru ta' nisa nieqsa qed jolli rasu. L-ikbar ammont ta' nies rapportati nieqsa huma tfal, ħafna minnhom li jkunu taħt ordni tal-ħarsien f'istituzzjoni u wara ftit jinstabu. Dawn il-persuni taħt 18 sena mhux darba jew tnejn li ġew rapportati nieqsa anki sa 3 darbiet f'ġurnata, spjegat il-Pulizija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.